Jum wara li eluf attendew għaċ-ċelebrazzjonijiet tal-Valletta 2018, il-Partit Nazzjonalista ħareġ jippolitiġizza dan l-avveniment storiku li jaqqat lill-poplu Malti. Waqt li kienet jindirizza l-Partitari Nazzjonalisti, il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija qal il-Valletta 2018 u l-proġetti li saru fil-Belt Valletta huma mertu kollha tal-Partit Nazzjonalista. U l-bieraħ waqt il-video li kien għaddej tal-Valletta tinduna illi il-proġetti kollha m'hemmx wieħed biss. Il-proġetti kollha illi qed nuru, qed niftaħru bihom, qed nuruhom u naqsmuhom mad-dinja huma kollha proġetti tal-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Kollha! Ma' Delija naqat ukoll l-ex Viċi Kap Nazzjonalista, id-Deputat Mario De Marco, li wara snin sħaħ jattakka lin-nies fit-tmexxija tal-Fondazzjoni 2018, issa wkoll qed jipprova jieħu l-kredtu tal-ħidma li saret. U din iċ-ċelebrazzjoni tal-Belt Valletta ma bdietx il-bieraħ. Ma bdietx il-bieraħ tlura. Ma bdietx fl-2013 meta ġie elett Joseph Muscat bħala Prim Ministru. Bdiet fi żmien l-amministrazzjoni ta' Lawrence Gonzi. De Marco kellu tislima speċjali x'jagħmel, tislima lejn l-eks Ministru Nazzjonalista Austin Gatt li kien għalih il-proġett ta' Tritoni ma sarx. Dan għaliex Austin Gatt ftit iktar minn 7 snin ilu rid ineħħi l-funtana ta' Tritoni minn fejn illum sabiex isir proġett li fost oħrajn rid jinkludi fih parkeġġ għall-membri parlamentari. Insellem il-Austin Gatt illi tant għamlu proġetti ġewwa l-Belt. Il-laqa politika tal-Partit Nazzjonalista saret fil-Gażin Nazzjonalista ta' San Pawl il-Baħar, lokalità li kienet għaddejja minn problemi kbar immexxija mill-eks Sindku Nazzjonalista Grazzjella Galja. Galja rriżenjat wara l-Kunsillieri ta' San Pawl il-Baħar ippreżentaw mozzjoni ta' sfiduċja fil-konfront tagħha. Mozzjoni li ġiet ippreżentata wara problemi ma jaqtaw xejn fit-tmexxija tal-Kunsill. Tant li 3 kunsillieri nazzjonalisti, Joseph Vella, Robert Piscopo u David Take, irreżenjaw. Iżda biex tiddefendi l-pożizzjoni tagħha, Grazzjella Galja nfexxet tattakka lil dawn il-kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista raw kol żewġ kunsilliera eletti fismu bil-vot tagħkom li ddeċidew li jittradixxu lilkom u lill-Partit Nazzjonalista. Intant il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija kompla b'dadja negattiva. Delija kritika l-Gvern għal-ftehim settorali li għamel għall-allima, li għamel biqbil mal-Unjon Maltija tal-allima u li wara 25 sena se jwassal għal titjib qawwi fis-salari tal-edukaturi kollha. U issa wara l-miliet ħareġ jgħid il-Gvern li solva kollox il-problema ntiżiet l-aqwa deal li qatt kellhom l-edukaturi. Mu veru xejn. B'reazzjoni għad-diskors ta' Adrian Delija, il-Partit Laburista nnota kif jum wara l-avveniment nazzjonali fejn kulħadd ħassu gburi li hu Malti, il-Partit Nazzjonalista baqa' jitkellem fuq politika ta' aħna huma. Għall-oppożizzjoni ta' Adrian Delija, il-ftuħ uffiċjali tal-Belt Valletta bħala Belt Kapitali tal-Kultura Ewropea hija bismertu tal-Partit Nazzjonalista. B'differenza l-Partit Laburista jibqa' jemmen li l-avvenimenti tal-Valletta 2018 huma mertu tal-Maltin u l-Awċin kollha.